Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Festival Malta qed ittella 12 il-edizzjoni tal-Valletta Baroque Festival mill-11 ta' Jannar sa 28 ta' Jannar. F'dan l-avveniment annwali se jkun hemm aktar minn 30 kunċert ta' kalibru għoli u mifruxa fuq 3 ġimgħat għall-edizzjoni ta' din is-sena. Kif spjega d-direttur artistiku Kenneth Zammita Bona l-programm varjat tal-festival sejħu lill-ispettaturi f'mill-inqas 15-il post madwar il-gżira. Għandna preparata likom iżjed minn 30 kunċert mifruxa ġo postijiet sbieħ barokki mifruxa ma' Malta kollha, speċjalment il-Belt għax dan huwa l-Valletta Baroque Festival, Teatru Manuel, hawnhekk il-Konkatedral ta' San Ġwan, l-Oratorju tal-Konkatedral ta' San Ġwan, Knisja tal-Ġeżwiti, Knisja tal-Santa Katerina Żurriq, Knisja tal-Annunzjata ukoll Ħaltarxin, postijiet mifruxa kullum kien, ġifiri li nisponi in-nies li mhumiex tal-post jimorru hemmhekk u jitax u kemm għandna teżori barokki sbieħ. Il-ħamis fil-għaxija l-festival jiftaħ il-bibin tiegħu b'eżekuzzjoni grandjuża tal-Passjoni ta' San Ġwan ta' Johann Sebastian Bach fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta, imexxija mill-Valletta Baroque Ensemble u Kor Malta taħt id-direzzjoni mużikali ta' Riccardo Bianchi. Il-Valletta Baroque Festival huwa produzzjoni ta' Festival Malta b'kollaborazzjoni ma' Teatru Manuel u bl-appoġġ ta' Visit Malta u l-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali. Għal aktar informazzjoni dwar il-programm wieħed jista' jsur is-sit festivals.mt/vbf.